Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Salvu l-erwieħ tal-familja Azzoppardi. Illum il-Knisja Eżies tagħmel it-tifkira tal-martri ta' Uganda, San Carlo Lwanga u sħabu martri. Hekk il-kelma martri tfisser tkun xut ta' tixida tal-fidi tiegħek. Il-martri huma dawk li jurew l-imħabba tagħhom mhux biss fl-emil tal-mod ta' kif kienu jgħixu, imma waslu saħansitra biex jagħtu xhieda anke b'dembhom stess. Waslu għal dan il-grata daqshekk koli għax fil-ħajja ta' kuljum kull ħaġa żgħira li kienu jagħmluha b'torija tal-imħabba tagħhom lejn Kristu. Jew għalhekk ħuti aħna fil-waqt li narfu n-noqqasijiet tagħna, partikolarment meta aħna stess bil-ħajja tagħna ma konniex xhieda ta' dak li aħna nemmnu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, Inta għamilt mid-dem tal-martri żerrija tal-insara. Fit-tieba tiegħek għatina li jkunu dejjem kotra kbira ta' frott u li fil-Knisja li hija l-għalqa qaddisa tiegħek imsoqqija mid-dem ta' San Carlo Lwanga u sħabu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Karim il-ktib ta' bin Sirak, irrodlok ħajr u nfaħrek u nbirek l-isem tal-mulej. Meta kont għadni żagħżugħ qabel ma bdejt nivvjaġġa, fittixt l-erf fid-der fit-talb tiegħi. Quddiem it-tempju kont nitlob għalih u nibqa' nfittxu sal-aħħar. X'intiżar id-dilja sa ma ssajjar l-għeneb, qalbi kienet titenna bil-erf. Meddejt riġli f'modija dritta, minn żożiti kont insus warajh. Tajtu ftit widen u natali, imma sibt għalija ħafna talin. Bih imxejt il-quddiem, lil min tani l-erf glorja natih, għax għandi f'moħħi li nġib ruħi bl-erf u sirt ħerkan għat-tajjeb u ma jkollix għax nistħi. Tħabbat ħafna biex nikseb il-erf u ħarist il-liġi bir-reqqa. Irfajt idejja l-fuq u bkejt għax ma kontx narfu. Mexxejt li l-nifsi l-erf imma sibtu fis-safa. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali ngħidu fl-imkien il-preċetti tal-mulej iferħu il-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti il-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem il-min ma jafx. Il-preċetti tal-mulej iferħu il-qalb. Il-preċetti tal-mulej dritti u iferħu il-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u idawwal l-għajnejn. Il-preċetti tal-mulej iferħu il-qalb. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-preċetti tal-mulej iferħu il-qalb. Eżes mid-deb l-aktar fin, oħla mill-lasel u mill-ktar tax-xhieda. Il-preċetti tal-mulej iferħu il-qalb. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja.
il-kelma ta' Kristu tagħmar sħiħa fikom, kull ma tagħmlu roddu ħajr il-Alla l-Missier permezz tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu mill-ġdejt marru Ġerusalemm. Kif kien qiegħed idur fit-tempju, resqu fuqu l-qassisin il-kbar u l-kittieba u x-xjuħ u staqsewh: Int bliema seta' qiegħed tagħmlu dan kollu? U min tgħidilek din is-seta' biex tagħmlu? Ġesu għalilhom: ħanamlilkom mistoqsija waħda jien, weġbuni għalija u ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan kollu. Il-magħmudija ta' Ġwanni kienet ħaġa ġejja mis-sema jew mill-bnedmin? Weġbuni. Dawk bejnhom u bejn ruħhom bdew jirraġunaw u jgħidu: jekk kien weġbuh mis-sema jgħidilna mela għaliex ma emmintuhx? Mela ngħidulu mill-bnedmin, u huma kienu jibżgħu min-nies għax kulħadd kien iżomm lil Ġwanni li kien ta' bilħaq profeta. Għalhekk lil Ġesu weġbuh u qalulu ma nafux. U Ġesu qalilhom: mela anqas jien ma ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Interessanti jeżjes jew wieħed dar waħda mill-ftit okkażjonijiet fejn Ġesu ma jirrispondix għad-domanda tal-bniedem. Għaliex? Għax il-mulej Ġesu jaqra l-qalb tiegħi u tiegħek. U l-mulej Ġesu jaf li din il-mistoqsija, aħna ngħidu anke fil-Malti, il-mistoqsija hija oħt il-erf, jiena nistaqsi biex nitgħallem. Ma din mhijiex mistoqsija ta' tfittxija biex isiru jafu, biex jitgħallmu, biex jiftħu qalbhom għall-kelma li Ġesu qiegħed iwassal, imma hija biss sempliċement mistoqsija li trid tmaqdar, li trid tikkundanna, li trid twaqqa' ċajt, li trid iżżeblaħ. Mistoqsija li tikxef il-qalb magħluqa ta' min qiegħed jagħmilha. Jew nitolbu l-għajnuna lill-Alla biex il-mistoqsijiet jew id-dubji li jiġuna anke lilna ta' kuljum fil-ħajja tagħna ma jkunux dubji jew mistoqsija li jnislu fina tfixkil, imma tkun mistoqsija li lili u lilek iġġalni nfittex aktar min hu il-mulej Ġesu fil-ħajja tiegħi. Alla l-Missier jorina lilu nnifsu fil-kliem u fil-għamil ta' ibnu. Ejjew nintelqu fidejh bħala awliet maħbuba tiegħu u nitolbuh u ngħidulu: isma' talbna mulej, isma' talbna mulej. Nitolbu sabiex il-qawwa tal-Evanġelju tidher tassew fid-dinja bix-xhieda ta' dawk kollha li jemmnu. Nitolbu sabiex dawk li għandhom xi awtorità fl-ispirtu tal-Vanġelu iħadmuha b'sens ta' qadi lejn l-oħrajn. Nitolbu
nitolbu għalina il-koll sabiex il-kelma li nisimgħu nilqgħuha b'qalb miftuħa u nħalluha twarrab minna kull ħażen ħajjikber it-tajjeb fina. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż bl-interċessjoni ta' Omna Marija tkompli tbierek il-familji tagħna. Għamel li jkunu għalqa għammiela fejn tikber il-kelma tiegħek u tħalli l-frott. Nitolbu mulej għal-morda u dawk il-persuni kollha li jduru bihom fid-djar u fl-isptarijiet tagħna sabiex huma wkoll isibu kull faraġ u għajnuna fil-kelma tiegħek li hija kelma li ddawwal u tagħti l-ħajja. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li tixħet għajnejk fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek, għatina li bħal Marija iġbejba ta' Nażaret aħna narfu niċċeknu quddiemek u quddiem il-bnedmin sabiex f'dak kollu li nagħmlu tidher lejt qaddisa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, inti tajt lill-qaddisin martri l-grazzja li jażlu l-mewt biex ma jidinbux. Ilqa' is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex fiċ-ċokon tagħna nitolbu li aħna wkoll nagħtu ruħna għalik biss u naqdowk madwar l-artal tiegħek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Karlu Luanga u sħabu martri ħadu il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu huma wkoll b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u issaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristus Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs u radd il-ħajr qasam dan lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Tqarbilna mulej bil-misteri qaddisa tiegħek, aħna u nfakru r-rebħa tal-qaddisejn martri tiegħek. Nitolbuk biex dan is-sagrament jimla lilna bil-qawwa bħalma għen lilhom jissaportu dbatijietom ħalli fost it-tiġrib kollu tagħna nibqgħu aħna wkoll sħaħ sal-aħħar fil-fidi u fl-imħabba. Bi Kristu Siedna. Idu fl-imkien tliet Avamarijiet ekkun offruhom għal dawk kollha li qegħdin għaddejjin minn xi mument taqtih il-qalb ta' dbatija biex jarfu idawlu id-dbatija tagħhom u jorbtuha ma' dbatija ta' Kristu biex hekk tkun ta' salvazzjoni għalihom u għal kulħadd. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.